ġit naturali l-ħaġa di għamit level da. Hello, Jayden Curmi, 23 years old, owner of Jay. Meta ndunajt li ħassegwi l-karriera tal-fashion bħala designer? Mela, fil-verità, ovvjament l-estejt l-studio tiegħi u minn hemm isub dal-pass biex inkompli naħdem fuq il-brand tiegħi, però qatt ma kien hemm ġurnata fejt ħanibni l-brand tiegħi sa ġiet naturali l-ħaġa di għamit level da. U bekk illum il-ġurnata għandi l-brand tiegħi Jay. U l-imħabba tiegħek għall-fashion minn fejn ġiet eżatt? Ma kienx hemm ġurnata, ma nafx li kien hemm ġurnata specific fejn ngħid kien hemm il-ġurnata lej il-moda jisa dejjem kienet fija, l-arti dejjem kienet fija in ġenerali, so fil-verità jisa kibbiret fija in ġeneri l-ħaġa. U hemm xi ħaġa jew xi ħadd li tista' takreda tal-ispirazzjoni tiegħek fil-clothing li toħroġ? Ifimni, l-aħħar kollezzjoni tiegħek kienet iddedikata lin-nannu tiegħi, Carmelo, it was the name of the collection, so din is-sena ddedikajt il-kollezzjoni tiegħi għalih. In-nannu kien jispirani ħafna. So that was basically the inspiration wara l-kollezzjoni tiegħi. Issa tul il-karriera hemm kienet l-ikbar milestone li taħseb li kellek? L-ikbar milestone il-collection. Imma kien hemm ħafna affarijiet fejn ngħid dik il-ġurnata. Naħseb li l-iktar ħaġa li għamlitni ġej li jien illum il-ġurnata kienet the violet dress which Terin wore for the Fashion Awards, li ovvjament minn hemmhekk stajt nibni l-brand tiegħi fuq u n-nies saru jafuni minn hemmhekk. X'inhi l-opinjoni tiegħek fuq l-industrija tal-fashion f'Malta? Qed nikbru bil-mod, però dejjem qed nitlu iktar fiha, nħoss li qed anke n-nies qed jibsu ħafna lokal dan l-aħħar, so qisna qed nidħlu in-voga tal-moda. X'għandna nistennew minn Jay fil-futur is-sena d-dieħla u anki oltre? Mela, dejjem nippruvaw nikbru fil-brand u nħallu l-marka ta' Jay, ovvjament kulħadd kif jafa, però nistennew xi ħaġa ġdida s-sena d-dieħla.